Raġel għadu kemm ġie attakkat x'aktarx minn tliet suwed. Mixja l-affarijiet tiegħu fil-masġa li jinsab il-pjeta u l-Floriana. Ġie tard twist jiġbidel attenzjoni għax kont niġri warahom jien. U kont nagħmel waħda minn tiegħi. Tulu kollox. Ħana jgħidu x'aktar x'tliet suwed, għax li l-omra. Għalhekk tajjeb illi aħna nibqgħu niġġieldu ħalli l-invażjoni organizzata tal-immigrazzjoni illegali tispiċċa darba l dejjem f'ġo pajjiżna. U nieqafgħu. Illum xi ħin wara nofsinhar. Jien kont qed nistenna tal-linja fuq il-bastop Bombi Erba li jinsab Blata l-Bajda. Pjeta faċċata hemm mażġar. Ma nafx jekk ma jagħmilx mal pjeta jew mal Floriana. Men hemmhekk ninnota raġel anzjan mixi lejn din il-bastop. Kollu tmija. Il-bastop kienet mimlija barranin. Ħadd ma ta' kasu. Kellu għajnejh ix-xellugija ballun żgħir. Qasma ta' għajnejh. Avviċinajtu, poġġejtu bil-qiegħda. Ħassejtu missieri dak il-ħin. Mara Maltija ħansemmiha b'isimha Marian u oħra assistewni. Il-barranin ħallooh waħdu. Imma l-Maltin aħna ġbarnih, poġġejnih bil-qiegħda, ċempilt il-pulizija, spjegajtilhom li dan ir-raġel għadu kemm ġie aggredit minn tliet irġiel x'aktarx suwed. Wara konfirmajt li suwed għax qalilna. Inbagħtet ambulanza jien u Marian għadna ma' dan ir-raġel minkejja kellna l-impenju tagħna. Ma tajċ kas l-impenju tiegħi. Jien waqaft ma dan iċ-ċittadin Malti. Jien xtaqt illi kont iżjed viċin ħalli immur u għall-inqas narresta wieħed minnhom. Nuża dak li tgħallimt matul is-servizz tiegħi fil-pulizija. Qed nibgħat dan il-filmat tard għax kont irrabjat. U meta tkun irrabjat ma tibdix tirraġuna u tibda tiżbalja. Għalhekk bdejt dan il-filmat dak ir-raġel minn nidmija. Malta m'għaddix taħt sigurtà. Jien u sħabi ilna ngħidu li ż-żewġ partit il-kbar, il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista, li Malta qiegħda taħt teħdida. Malta m'għaddix taħt sigurtà. Qumu minn hemm, ibdew iġbdu dawk l-immigranti illegali li ma jikkwalifikawx għall-ebda status u jibatuhom lura minn fejn ġew. Ibatuhom ġol pajjiż ta' oriġini tagħhom. Din mhix kwistjoni ta' rassizmu. Din kwistjoni ta' sigurtà nazzjonali. Ibatuhom fejn tridu irlokawhom ġo pajjiż sinjur u sikur u stabbli fl-Afrika li hemm.
Ġibu skużi, xin kom tistennaw li joqtlu xi Maltesa? Jew tallu xi raġel bħali, immaġna kont hemm viċinhom ituħdaw. Taħseb ħallien ħanħalli tek barranin seta' kienu Serbi, jew Bulgari, jew Italjan. Sin ħalli Malti jim sawad mill-barrani? Ma tarax! Darboħra immis l-missierek. L-ħuk. L-tsijuk. L-lomok. L-loħtok. L-nanna tijak. L-nannu. Xaħat maħbub tijak. Ikollu d-destin li ġi aggredit minn xi immigrant illegali u xi barrani kriminal. Intkom taħtu iż-żewġ partit il-kbar li qed tippermettu dan iseħħ ġewwa pajjiżna. Intkom laqdit mhux governattivi u nsemmikom Aditus, Fondazzjoni Integra u tal-Ġiżwiti. Li tirsistu mal-Prim Ministru tagħna Roberta Bela biex iddaħħal iżjed immigranti legali, kriminali. Inkom taħtu, mhux jien. Għax jien mid-bidu netta din il-problema flimkien ma' sħabi patriotti. Ħdibna u appellajna kontra dawn l-immigranti legali li ma jikkwalifikawx għal-ebda status u għal-barranin kriminali. Deportawhom! Viva Malta! Viva ġensna!